Fil-waqt li l-proġett ta' Reverse Osmosis Foundation u wieħed bżonn news wieħed irid jara li biex jitwetta il proġett ma tkomplix issir ħsara fil-bajja ta' Hondo ir-Rumin. Sostnew dan il-kunsilliri tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali tal-Ala, Paul Butiġiċ u Karl Butiġiċ, preferenza ta l proġett tal-Korporazzjoni għas servizzi tal-Ilma li qed isir b'fondi Ewropej biex il-bini fejn qabel kien id-distillatur ta' Hondo ir-Rumin jinbidel f'impjant ta' Reverse Osmosis. Il-Kunsilli ġibdu l-attenzjoni għal fat li x e taħallu impatt fuq il-bajja. Tull dawn l-axħar xur kif dew il beda jintefa l u fil-bajja li għetin iġġes il-bahar. Jider li damma kienx ta' darba għax il-kazijiet komplew jiġu rapportati matul frar marzu u issa anki april. Problema oħra il-istorbju eċċessiv tal-inġenji li jattin jintużaw f'dawn il-xolijiet, il konsilliri jistaqsu jek dawn il-xolijiet ux seri komplutu li xxur xurta sajf meta l bajja ta' Hondo il-rummin tkun ta' kull-jum ippakjata bin-nies. għasta prekawzjonijiet waqt it-lestija tal-proġetti t-ħassepu ta kol-kumpaniji li jaħmu fis settur ta' diving li nsabu inkwetati dwar l-effett fuq l-ambjent taħt il-bahar. Il-konsillieri tal-Partit Nazzjonalista fil-Ala għamlu numru ta' talbiet l-Korporazzjoni e Servizzi tal-Ilma sabiex tkun imħarsa l-bajja ta' Hondo. Talbu fost oħrajn li l-Kunsil Lokali kun rappresentat fuq il-Kumitat li qed imexxi x-xogħlijiet iżda l-Kunsill qatt ma kien mistieden. Qal ukoll huma talbu l-Kunsill Lokali jikteb l korporazzjoni sabiex tinvestiga l-effetti li -le qed ikollhom ix-xogħlijiet fuq il-bajja, iżda l-Kunsillieri il Laburisti kellhom pressjoni kbira mill-Gvern biex il-Kunsill iħalli kollox -no għaddej.